Illum tkellem Lawrence Gonzi li ħajattendi l-laqa fuq dan l-atteġġament ta' dawn 17 il-deputat li fil-fatt li huma 17 il-membru bħalma jiena membru tal-Partit Nazzjonalista jiena fejn mhuwiex qed jaqbel li tittieħed azzjoni fuq dawn 17 il-persuna. Ma nistax ninsow li fl-2013 meta Franco De Bono ivvota kontra il-gvern ta' Lawrence Gonzi, il-partit kien ħad deċiżjoni li ma jħalluħx jikkontesta l-elezzjoni ta' wara u nipretendi li jkun hawn kontinwità u nipretendi li l-affarijiet ikunu dejjem l-istess. Li ma jitħallewx jikkontestaw l-elezzjoni. Ifhem, jiena ma naħsibx dan din deċiżjoni. Waħda dik ispjegajt l-ewwel naħseb jiena din il-ħaġa għandha tiġi diskussa fil-laqgħa tal-lejla u suppost. Dispjaċuti ma bla ġir ta' dawn Iva, dispjaċut ħafna naħseb.